Inżamm arrestat David Brincat iż-żagħżugħ Vendris ta' 18-il sena li tressa l-qorti akkużat fost l-oħrajn li poġġa splussiv quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Fil-qorti l-avukati difensuri immedjatament talbu biex jinħatru psikjatri biex jiġi identifikat dak meqjus bħala l-istat ta' ġen tal-akkużat waqt li għamel dawn ir-reati li ikun mixli bihom. Talba li sabet l-oġġezzjoni tal-prosekuzzjoni u ġiet miċħuda mill-qorti preseduta mill-Maġistrat Giannella Camilleri Busuttil. Fl-awla tard il-ħamis filgħaxija ġie spjegat kif iż-żagħżugħ allegatament poġġa l-esplussiv quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fejn wara telaq jiġri lejn il-Ħamrun. Meta l-Pulizija kelmet lill-ġenituri ta' Brincat dawn indikaw li seta' kien qiegħed f'garaxx f'Santa Venera fejn eventwalment ġie arrestat. Kif anke kien żvela dan l-istazzjon l-investigaturi waqt it-tfittxijiet sabu l-esplussiv fuq iż-żagħżugħ u aktar tard sabu aktar minn dan il-materjal tat-tip TATP fil-garaxx tiegħu. Kien hawn li l-akkużat talab biex imur f'ċentru tas-saħħa biex jingħata l-kura. Minn hemm ġie riferut għall-Isptar Mater Dei imbagħad għall-Isptar Monte Carmeli fejn inżamm sal-erba'. Fil-qorti ħareġ ukoll kif rapporti oħra li daħlu għand il-pulizija indikaw li l-istess żagħżugħ allegatament ħalla splussiv quddiem żewġ spiżeriji f'Birkirkara u Santa Venera u allegatament kellu wkoll il-ħsieb li jpoġġi l-esplussiv quddiem il-Parlament. L-Ispettur Prosekutur qal li filwaqt li l-imputat għall-bidu beda jikkopera dan sar aggressiv meta ttieħed għall-kura b'imġiba allegatament vjolenti lejn l-uffiċjali tal-Pulizija u t-tobba u l-infermiera. Iż-żagħżugħ wieġeb mhux ħati għall-akkużi minxuba kontrih. Il-qorti appellat lid-direttur tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin biex jiżgura l-għajnuna medika kollha għall-akkużat u tenniet li f'dan l-istadju ma tistax tordna li l-imputat jittieħed fl-Isptar Monte Carmeli. Il-Maġistrat Giannella Camilleri Busuttil ħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-vittmi.